It-tnej filgħodu l-Breakfast News fuq One iddiskuta l-kampanja li qed tagħmel laqda ambjentali flimkien għall-ambjent aħjar kontra l-iżvilupp ta' ġonna fi villel privati li għandhom wirt uniku għal pajjiżna. L-laqda qed tisħaq li l-ġonna fi villel li jinsabu fl-ibliet għandhom jiġu protetti anke minħabba s-saħħa ta' residenti. Estrid Vella referiet għall-iżvilupp li qed ikun propost li jsir f'Palazzo Giannini f'Ħalaxaq u għamlet dikjarazzjoni mill-aktar sinifikanti dwar is-sistema tal-MEPA meta qalet li din hija korrotta. Tal-enforcement marru sentej wara ir-rapporti. Mela inti rapport ta' abbuż tmur sentej jew 14-il xhur wara ikunu siġar. Aħna rajna l-istampi tas-siġar imqaċtin u jiġu jgħidu tal-enforcement ma raw xejn, m'hemm xejn ħażin tistgħu tmexxu. Dan huwa aħna għandna l-evidenza f'idejna. Jiena is-sistema hija korrotta. Min-naħa tiegħu il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin Sandro Katkuti qal li l-assoċjazzjoni tmur kontra kull forma ta' abbuż, madankollu saħaq li għandhom ikunu rispettati l-policies tal-MEPA u jekk dawn il-policies jagħtu dritt li s-sit jagħmel żvilupp, il-MEPA m'għandix tostakolah. L-wieħed irid joqgħod l-istat irid joqgħod attent, l-istat issa li tirrappreżenta inti. Irridu noqogħdu attenti wkoll. Illi jekk il-MEPA tieħu deċiżjonijiet kontra l-proprjetarju u ma tiex dak li hu tiegħu, allura aħna lkoll flimkien irridu nagħmlu tajjeb mit-taxxi tagħna għad-danni li wieħed irid isofri. Sandro Katkuti qal li mhux sew li l-istat jispiċċa jgawdi minn proprjetà privata mingħajr ħadd ma jħallas għaskapitu tas-sit.